Fid-dokument ta' qabel il-budget, l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA preżentat numru ta' proposti li inkludu sosten tal-impjiegi, stimolu għad-domanda domestika, pjan ekonomiku b'miri ambjentali u trasparenza fl-inċentivi. Fil-proposti tagħha l-MEA talbet biex il-kontribuzzjonijiet tal-NI għal dawk il-kumpaniji li spiċċaw kważi bla xogħol jiġu sospiżi u dan il-perjodu jiġi akkreditat lill-impjegati għall-eliġibilità tal-pensjoni. L-Assoċjazzjoni saħqet li l-Gvern għandu jniedi skema biex jissussidja kirijiet kummerċjali għal perjodu ta' 6 xhur, dan filwaqt li l-iskema ta' teleworking għandha tiġi estiża b'mod indefinit. L-MEA saħqet il-Gvern għandu jagħti għotjiet lil dawk il-persuni li qed jaħdmu mid-dar, dan jgħin għall-inqas traffiku u tniġġis fit-toroq tal-pajjiż. Filwaqt li saret talba biex ir-rati tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma fil-qasam kummerċjali jitnaqsu u appellaw ukoll biex iċ-child care centers ikunu f'pożizzjoni li jakkomodaw l-istudenti kollha li ħafna ġenituri qed isibuha diffiċli biex jirritornaw għax-xogħol. L-MEA talbet biex il-Gvern jintroduċi skemi ta' taħriġ mill-ġdid u programmi ta' appoġġ għall-impjiegi għal persuni li tilfu x-xogħol. Hawn ipproponew li r-rata tat-taxxa l-kumpaniji titnaqqas għal 30% għal perjodu ta' sena ibbażat fuq il-profitti tal-2019. Fost ħafna iktar proposti, l-MEA talbet lill-Gvern biex joħroġ skemi ta' vouchers biex jintużaw esklusivament fil-ħwienet tal-bejħ bl-imnut u tal-catering. L-Assoċjazzjoni talbet għal tnaqqis fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma għal familji Maltin u Għawċin flimkien ma' skema ta' sussidju għall-kiri.